Skont il-Ministru Rodrigue Galdes il-Maltin u l-Awċin qed jgħixu standard of living aħjar u huma aktar sinjuri jekk saħaq meta l-4 Net News taqsih dwar ir-riżultati ta' riċerka mwettqa mill-Fakultà għat-tisħiħ tas-Soċjetà fih dal-Università ta' Malta ċifri illi wrew illi l-familji Maltin u Awċin qed jistressjawhom aktar l-isfidi finanzjarji milli mewt fil-familja. Bit-tweġiba ta' Galdes tkun illi fl-aħħar 10 snin in-nies saru aktar sinjuri. Illum il-ġurnata l-kwalità u l-standard of living qed jitjieb, illum il-poplu Malti sar aktar sinjur. Dan saħħu wara konferenza tal-aħbarijiet fejn nies taħt 30 sena li jaqilgħu sa massimu ta' 30,000 euro fis-sena se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn assistenza f'self grazzi għall-intervent tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-APS Bank. Madankollu ftit ta' xhur ilu l-istess fondazzjoni kienet spjegat illi min jaqla paga medja ma jaffordjax jixtri proprjetà waħdu għax il-bank ma jisilfux. Dan kif dawk taħt l-40 sena biex jisselfu mill-bank għandhom bżonn paga gross ta' mill-anqas 25,000 euro. U persuni li għandhom il-fuq minn 40 sena jeħtieġu paga li titla 10,000 euro aktar, ċoe 35,000 euro. Nansa biex jaffordjaw appartament illi jiswa medja ta' 225,000 euro. Dan ifisser li dawk li għandhom minn 30 sena il-fuq qed jitħallew għal rieħhom. Bil-għajnuniet li hemm disponibbli huma l-istess illi kienu meta ħarġu l-eżitu ta' din ir-riċerka. Kif se jiġu mejjuna dawk? U għalhekk għamilna dal-prodott tal-lum. Dal-prodott sa 30 sena. U għalhekk għamilna dal-prodott tal-lum. Dan ifisser illi din l-sfida qed tkisser prattikament lil middle class la darba l-paga medja hija ta' ftit aktar minn 22,000 euro gross fis-sena. Iżda skont Rodrigue Galdes l-għajnuniet li diġà qegħdin hemm huma biżżejjed fil-waqt illi farfara fuq il-banek. Wieħed irid jifhem ukoll il-banek tagħna huma konservattivi ħafna u dan iwassalna biex anke huma l-sistema tagħhom hija rigoruża biex ma jkunx hemm abbużi mis-settur finanzjarju, imma ċertament ukoll dan wassal ukoll għall-kwestjoni tal-affordabilità. Intant, fl-istess waqt illi qal li f'pajjiżna s-sinjuri żdiedu ammetta illi l-faqar huwa realtà u li għataw bosta illi għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Il-faqar niġġielduh kuljum għax hemm ċirkostanzi fejn familji iva qed għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Lil Rodrigue Galdes taqsejn ukoll dwar Rosjen Kutajjar. Bil-Ministru Laburista jgħid illi jekk tagħmel apoloġija m'għandu l-ebda oġġezzjoni illi tirritorna. Lest tilqaħħa l-apoloġija kif? Jiena u Rosjen Kutajjar inna fil-politika għal diversi snin ħdimt magħha m'għandi l-ebda oġġezzjoni li anke jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, però l-Prim Ministru kien ċar u naħseb li wkoll għandna nżommu ma dak li qal il-Prim Ministru. U ddiskutejtuha fil-grupp parlamentari rġajtu jew le? Francesco Catania, għal Net News.